Aktar minn 10,000 siegħa ta' operazzjonijiet fuq il-baħar twettqu mill-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta matul l-2025 b'mijiet ta' patrols, spezzjonijiet, operazzjonijiet tinfurzar tal-liġi, assistenza lil bastimenti u interventi relatati mal-immigrazzjoni irregolari. Id-dettalji nataw waqt żjara li l-Ministru għall-Internu Sigurtà Glenn Bedingfield għamel fil-bażi tal-Iskwadra Marittima f'Hayworth il-Furjana fejn iltaqa' mal-uffiċjali u l-membri tas-servizz u jingħata tarif dwar l-organizzazzjoni, l-kapaċitajiet u l-operat tal-iskwadra. Huwa qal li dawn iċ-ċifri jkomplu jenfasizzaw l-irwol kruċjali tal-Iskwadra Marittima fil-ħarsien tas-sigurtà nazzjonali u tal-frontieri marittimi tal-pajjiż. Il-Ministru Bedingfield ingħata wkoll ħarsa ġenerali lejn ir-responsabiltajiet tal-Iskwadra Marittima li jinkludu l-ħarsien tal-integrità tal-ibħra territorjali ta' Malta, operazzjonijiet ta' tfittxija u salvataġġ, il-ġlieda kontra l-kuntrabandu, traffikar illegali u attivitajiet oħra illegali fuq il-baħar, kif ukoll l-appoġġ lil korp tal-Pulizija u entitajiet oħra fl-eżerċizzju ta' dmirijiet tagħhom. Huwa qal li l-ħidma tal-Iskwadra Marittima hija kruċjali biex titħares is-sigurtà nazzjonali u l-frontieri marittimi ta' Malta kemm meta l-uffiċjali jwettqu patrols isalvaw il-ħajjiet fuq il-baħar, jiġġieldu l-attivitajiet illegali jew jappoġġjaw lill-awtoritajiet oħra. Żied li l-Gvern se jkompli jinvesti fil-Forzi Armati ta' Malta biex ikollhom ir-riżorsi, t-taħriġ u l-mezzi meħtieġa biex ikomplu jwettqu dan ix-xogħol essenzjali b'mod effettiv.